Din is-sena bejn wieħed u ieħor ingħataw kważi 18,000 borza demm u kien hemm aktar minn 22,000 okkażjoni ta' persuni li marru jagħtu d-demm. Net News tkellem ma' Alex Aquilina, id-direttur tal-Bank tad-Demm, li spjega li fi żmien il-festi it-talba għad-demm baqgħet konsistenti. Bħal da żmien jonqsu xi ftit l-operazzjonijiet, però mill-banda l-oħra l-accidents ma jonqsux, ġifieri wieħed u ieħor l-istess. Bħas-soltu aħna jkollna bżonn 50 borza demm kuljum u f'da żmien anke dakinhar tal-milied filgħodu ġew kważi 50 persuna biex jagħtu d-demm. Alex Aquilina jispjega li llum naqsu l-appelli u n-nies qed jifhmu aktar minn qatt qabel il-bżonn li jagħtu d-demm mingħajr appelli. Dis-sena forsi kellna 6 darbiet fejn kellna bżonn emerġenza illi kellna bżonn id-demm malajr tan-nies. In-nies qed jiġu iktar regolari u l-appell tiegħi proprju għas-sena dieħla hu tgħodux tistennew li nagħmlu appell biex tiġu tagħtu d-demm. Ejja għatu d-demm regolari. Aħna jkollna bżonn 50 borza demm kuljum. Isir jew ma jsirx appell dawk il-50 borza ikun hemm bżonnhom. Net News ħal kummenti tad-direttur tal-Bank tad-Demm waqt żjara li saret mill-Speaker Angelo Farrugia li flimkien ma' numru ta' impjegati tal-Parlament marjat id-demm. Din l-ewwel darba li Angelo Farrugia tad-Demm f'dan il-Bank tad-Demm. Is-sena li għaddiet l-istaff tal-Parlament ukoll kien marjat id-demm, imma dakinhar l-Speaker ma setax jagħti demm. Is-sena orrajt verament inħossni kuntent għalli xi ħaġa hija nobbli. Jiena naħseb li hawn ħafna affarijiet tista' tagħmel fil-karità, però li tagħti d-demm hija xi ħaġa ta' valur kbir. Għalli żgur ħa tagħmel ġid il-persuni li ma tafx u persuni għandhom bżonn. Josen is-Senior Clerk Assistant tal-Parlament u magħna tkellmet dwar dik li issa saret tradizzjoni annwali għal ħaddiema tal-Parlament. Hija inizjattiva li bdiet tittieħed xi snin ilu, ftit snin ilu li għall-ħabta tal-milied kemm jista' jkun ikonna numru ta' staff li jitħajru u jħajru xulxin biex jiġu jagħtu d-demm. Huwa żmien daqsxejn antipatku għax ikollna ħafna nies neqsin bil-lif u anki jkun hawn xi martar jieħatu hekk. Però mill-xorta rnexxielna nġibru numru mhux ħażin u kull min seta' ġie u qed jipprova jagħti d-demm ukoll. L-appell hu li l-pubbliku jmur regolarment jagħti d-demm biex dejjem tibqa' provvista suffiċjenti ta' demm għal min ikollu bżonn.